Laqgħa tal-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li ddiskutiet l-emendi proposti għal-liġi tal-IVF inbidlet f'ċirku. Qalet dan il-gazzetta Maltatoday li spjegat kif minn informazzjoni li għandha dawk favur u dawk kontra l-emendi daru kontra xulxin u ħadd minnhom ma ċeda mill-fema tiegħu. Il-kap nazzjonalista Adrian Delija saħansitra pprova jilħaq xi tip ta' kompromess bejn iż-żewġ fazzjonijiet, iżda dan kien kollu għal xejn hekk kif iż-żewġ naħat komplew jitajru bejniethom. Fost l-iktar voċiferi mill-grupp kontra kien hemm Edwin Vassallo, Beppe Fenech Adami u Karola Kulina. Min-naħa l-oħra, dawk favur qed jisħu li nies bħal Vassallo u Fenech Adami qed iżommu l-partit fil-passat u li saħansitra t-telfa kbira tal-Partit Nazzjonalista hija prova ta' kemm il-poplu Malti mexa l-twemmin iktar progressiv. Madankollu quddiem dan Edwin Vassallo u dawk li huma konservattivi bħalu se jippruvaw isibu nies tal-istess fehma u jniżluhom fit-toroq kontra l-gvern. Saħansitra waslu li f'kumment mal-istess gazzetta iddeskriva l-emendi fil-liġi bħala kultura tal-mewt. Dan minkejja li fl-aħħar sigħat esperti ddeskrivew din il-liġi bħala waħda bżonjuża li tgħin lil bosta jiġġieldu l-infertilità u jinfetħilhom aċċess biex anke huma ikollhom l-ulied.